Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Fil-programm tal-lum ħantaqgħu wkoll ma' prim kitarista ieħor u li d-darba qiegħed hawnhekk ukoll ma' sħabu. Ħanitkellmu mal-veteran tad-daqq tal-prejjem Indri Brinkat, il-Pupa. Ma nafx Indri minn ma jafikx. Nibdew minn hemm. U miegħu wkoll għandna l-Karmnu Buġejja li jakkompanjah u l-Żaren Debono ta' Minka wkoll it-tnejn. Bib tiegħu u Żaren ukoll kif naħseb li tafu u wkoll ġieli idoq ta' prim. Għadikom merħba l-tletejntom, nibdew minnek Indri. L-lum kemm għandek żmien Indri? Għandi 78. Bergalla. U kemm ilek iddoq il-kitarra? U kemm min indoq il-kitarra fuq 60 sena. Ġifieri bdejt ta' 18? U nqas mi kelli minn naqsek. Kemm kellek? Ta' 12 sena kont indoq jien. Ta' 12 sena. U fejn kont iddoq? Kullum kien fil-ħunet titotla. Sewa. Fil-ħwienet ta' titotla. Titotla. Ejdulhom laqxej is-semmija tagħna. Titotla. Daw x'kienu. Titotla? Titotla tidħol f'ħanud. Kienu kun hemm il-kitarri. U tieħu teha bil-lumi. Kien se tħabbiet u soldu kizmin. Għedin nejdu qabel il-gwerra l-ura? Mela, żgur qabel il-gwerra. 60 senilu. Sewa. U kull mutassib xerba minn il-ġafieħ tal-ħanud. Konna rabu l-palladonna u da jeżisti l-bieħ tiegħu flux kull limonata, insomma, sigaretti u sigarri u safarin u affaritek. Blibda saprika tal-alkohol. Tajjeb. U dana fej kien? Il-ħwienet? Kullum kien kan timur jim Malta kollha. Ormi per eżempju, il-Marsa li ammulaw, il-Ħamrun. Kullum kien kentu ħarta l-xiel, kentu muru Burmla, u l-Isla. Menti ma twelix ħal-ormi? Le. Fej twelit? Jien ħatfellet ħalluqa. Jien kun ninżel biex nduq. Sewa. Niġri mal-kitarristi. Ħalluqa li ma naħa? Jiena Carmen Street. Sewa. U mill-familjek, bil-kitarri jew nkella inti, l-ewwel wieħed li bdejt? Mill-familja missier kien idoq. Kitarri. Ejwa, kien idoq. X'kien jismu missier? Mr. Paolo. Paolo. Kien jikkumpanija ħafna. Sewa. Insomma, u bdejtu kif jiġu għalija mmur ndoq meħħem u tifhem u don. Min kien jiġi għalik? Minħal mi kien jiġu għalija dawk ngħidu minn ta' bajda aħna. Sewa. Joqgħdu hemm fil-knisja. X'kien jisimgħu? Karmu. Sewa. Kellu żiemel kien jismu l-ħollu bullu, tat-trott. U kien namuru bil-karozzi Burmla, l-Isla, u hekk. Tajjeb. U meta mbagħad speċi bdejt titħajjar ħalli tibda id-doq bħala prim. Naf li nżilt ħal-qormi mbagħad u ħal-qormi? Prim minn dejjem kellha ħajra jien ġifieri. Għax minn dak inżar, għax kieku ma kienx jiġu għalik ċertu nies u biżittanti jgħidu dak l-interess, allura jien kont nisma' nies kemm idoq dat-tifel kemm idoq ħadd joħroġ idoq da. U hekk kien. Mbabda ħafna nies pereżempju li kienu ngħidu aħna dawk tal-40, 45, għax imbagħad ikellem 60, 67, 80 tifel. Dak kellhom jietu l-biċċa kbira. Min speċi kienu n-nies li speċi inti kont iddoq magħhom, jew kont iddoq ilhom. Tejta 40 ta' 50 sena, min kienu daw? Dak biex għannu jew hekk, u dak kienu ħafna dawn. Kif tibda semmi pereżempju dawn issa bqajt ndoqqu l-om nintaqa' meħħem ndoq ġifieri. Għax tibda semmi bħal da Ġorġ ix-Xerrej ngħidulu bħal Zepper Burġu, bħal Amletu, bħal Gianni Foffarinu, bħal Ċetta pereżempju, bħal Ġorġ il-Blejti pereżempju. U tibda semmi ħafna affarijiet, u mbagħad laħaq bħal Dulmoni kien ikun ħamru ndoqqu nagħmlu laħaqdu l-Bugazz, nħolqu l-Kalora. Il-Kalora l-ewwel darba li daqqajtlu jien daqqajtlu d-dur xhur kienna ġadarem u dur. Qed issemmi l-Kalora għax aħna wkoll interessanti dal-programm qegħdin ngħidu u nsemmaw ukoll xi recordings antiki. U inti b'xorti tajba ġibtilna dar recording sabiħ. Ħa nisimgħu biċċa mill-ewwel ħalli nidħlu daqsxejn waħda fl-atmosfera. Bad radio.
Mela, emmek Indri, għed nisamaw kiddo għandek 4 prejem zbieħ law. Min qiegħed l-ewwel ħaġa kumpanjak, ħanibdew minn hemm. Nelik tal-Espons Kamilleri. Min fejn? Min Ħażabbar. Sewa? Propja Borm jisimma Ħażabbar. U Giuseppe Manġon, minn ħar Ormi. Nejmejtin daw? Le, Manġon ħaj. Sewa. Nelik miet Kamilleri. Issa, mi qed jgħanni hawnhekk għajdilna daqsxejn waħda. Pollo Alnej, il-Kalora, Zren Tavestru u Giuseppe Sika Meli. U kemm ilu dan? Tiftakar? Ilu naħseb 30-40 sena jien? Xi 30 sena ilu don. Sewa. Ilu 30. Tajjeb, għedin mela qegħdin ma daqshekk lura. Issa, meta kont għadek żagħżugħ, l-ewwel ħaġa ix-xogħol tiegħek x'kien minn dejjem Indri? X-xogħol tiegħi jiena meta sakemm kelli per-każu dawk 13 sena. Konna bil-bejja maħna bil-mos ġifieri. Ejwa. Kien xogħol sabiħ ħafna dak iż-żmien. Mbagħad jiena minn hemm ma tantx kien dilettanti ġifieri, jafu li għatulet b'dik is-sena. U mort naħdem fil-Fenixja kont għat-tfal, intalla bil-qoffa ta'. Insomma. X'ġifieri tella bil-qoffa x'kont? Terapien, għax meta kienu jħaffru għal-pedamenti il-Fenixja. Kienu qegħdin jibnuha. Kienet nofsa mibnija kien hemm il-mibni minna. Ejwa. Mbagħad minn hemmhekk ħadulna r-raba għalilna, insomma, kif qamet il-gwerra, qabel il-gwerra xi sentejn jew 3. U dawk li ħadulhom ir-raba kien impjegawhom mal-Air Force ġifieri, hemm ħalluqa fl-airport. U inti tħallaq. U mbagħad jintħall boj, kien hemm ħafna bħali. U għamna l-vista Kalafrana u kellna 13 xelin fil-ġimgħa. Paga. Għax nagħtu l-ilma lin-nies il-boqquniera pereżempju fuq il-lant. Fem? Ejwa. U mbagħad minn hemmhekk kien ma nafx kien ġara, ħreġt minn hemm u mort nħammel fil-xejtrijiet terapien u ħafna minn dam, kien jaħafru xejtrijiet. Ejwa, kien tiżed fil-paga ħafna, għal dik li kelli mal-Air Force hemm ġifieri.
Mbagħad minn hemm ħarġet il-leva, mbagħad soldat. Għal-gwerra. Kienet għandi 21 sena. U sa dan it-tant inti xorta bqajt tidoq il-kitarra l-ura? Xorta kellimkien. Il-kitarra mija dejjem anka l-mellieħa. Mbagħad soldat il-mellieħa u kull fejser bil-kitarra. X'kien kont tiddoq l-ura? Umurru fil-ħanut, x'kien jispiċċa ġil ħallas il-flus jinta. Għax per eżempju jkunu ġej l-għannajja, rima użujeten fil-private, għal-mellieħa fil-Vittoria. Allura kienu sieħbi, kienu ħamsa ħna, dinġa kamra ġifiri, soldati, għalina, ma s-sorġentana. Allura kien nilu per eżempju, daw ġejjen nilu ħna għaddisa jkunu l-mellieħa, jitilqu għal-timjenja per eżempju, miż-żejtuni għu. Allura kien nilu sieħbi, tamil il-lassa, mid-disa sa' kont ħalsu biex nitfu id-dor. Zgur, mid-disa, jimistni mid-disa sa' ħassa. Nħarsu ntiħlira s-salira dak iż-żmien aqlali. Kien storja. Palazz kienet lira. Allura, u jgħamil jiri. U jina għandu sal-11. Allura ma jifqux, naġġa nitnilu tkompli l-oħra mit-3 sal-5. U taġġa tħallas li l-oħra. U naġġa ħallas li l-oħra. U ndoq sal-5 ta' fil-ħodu, non-stop. Kont akkanit mal-Andri. U Pawlu, memxie. Pawlu Sejkel. Pawlu Sejkel jumeni għanni. Ma jafx. Non-stop. Stajjar u għana, ħat ma jżommiju. Jumejn dim janni, 48 sija dim. Janni. Tajib. Ħalli nisamaw issa silta uħra, un batajk joġbo kejdinna dina min et janninna.
smajna dawk il-prejem tiegħek Indri. Ejwa. Ilhom mhux ħażin daw. Ilhom. U nistgħu ngħidu li inti kont il-bniedem li tajt il-bżonn li l-għannejja mhux biss kien kollu jqogħdu jgħannu, itukom ċans li jkunu kitaristi. Mhux veru. Issa fejn nafin inti bdejta di. Ejwa. Ġifieri qabel ma tkun żagħżugħ kien hemm ħin fil-ħwienet fit-titot li semmejt inti fi kienu. Kien hawn il-doq. Il-prejem waħdu biss, waħed ma waqfu. Waħdu ma jistax il-doq dan. Le, u ġifieri kumpanjaw. Imma mhux l-għannejja jwaqfuh. Le, dik ikun qiegħed hemm qed idoq pereżempju, mbagħad jiġu l-għannejjux, ikunu li għannu, għax ikun ħanu tek. Imma l-iskop qabel kien li jistenna biex jiġu l-għannejja u jdoq. Fuqat li inti għamta bil-kontra. Inti għettilom bagħa li tannu intom, skuża. Jemżon, tisimaw li dindoq, ġili nedilom ħalla uftit qabel tibdew. Ġili kemm mhix darba u anki jissa fil-preżent. Issa ndradi. Ndrad ħafna. F'ħafna stazzjoni tar-radju, ġili nisimaw. Id-daq biss tal-prejem. Din hija ħaġa sabiħa wkoll. Mela, semmitinna waqafna fuq il-gwerra aħna. Meta kont fil-gwerra, kont bat soldat u kont id-doq. Issa, wara l-gwerra mbagħad. Wara l-gwerra ġifieri tħalt mal-gvernien. Sewa. Wara ħafna mhux mill-ewwel għax mort naħdem band oħra wkoll. Mbagħad tħalt mal-gvern ġifieri u l-ħajja tiegħi kienet dik l-kitarri biss ġifieri wara x-xogħol. Sewa. Naqbad it-triq fl-għaxija kien timmur x'imkien u fej kun hemm il-kitarristi jew xi doq. Ħanibdew issa minn ħal-qormi fejn inti mbagħad mur toqgħod. Kemm kellek żmien mor toqgħod ħal-qormi? Qabel il-gwerra. Ġifieri kellek xi 10 snin, 15 sena x'kemm kien? Kien xi 15 sena, xi 15 sena kelli. U hemmhekk fil-ħwienet tal-qormi dak iż-żmien kien hemm ħafna iktar ħwienet tad-daq u Kien hemm ħafna hemmhekk, kien hemm ngħidulu wieħed iż-żewġ wara knisja u kien hemm ieħor ngħidulu ta' x'ilmodu fi jismu du. Meta ngħidu għal-knisja nfhmu għal-knisja San Ġorġ. San Ġorġ. Dak iż-żmien San Bastian bil-Kaqstet għadet. U kien hemm ieħor insejt x'ismu fejn San Franġisk. U fil-Vittoria minn għalija kien. Fil-Vittoria wkoll tnejn hemm kien hemm. Sewa. Fil-Vittoria ħwienet. Sewa. U n-naħa tisfel mbagħad kien hemm ukoll li jisqa' il-voti. Anke fejn San Bastian kien hemm ukoll. Imma daw sambat fejn kien timur ċertu ħwienet ġifieri dawk ta' titot la nsew. Spiċċaw. U laqgħu daw li bijew per-każu xorb u affarijiet. Tajjeb. Mbagħad jirgonizzaw xi sarata jew dawk daqqa ġeli. Tiftakar bej wieħed u ieħor meta nqateddi l-idea li l-kitarri jkunu fil-ħanut u bdejtu tieħdu tagħkom, għandek idea? Dik issa fil-preżent mhijiex todi. Xi kemm imma ilha? U kemm ilha? 20 sena. Ili iżjed. Qed tara. Iżjed ilha. Qegħdin ngħidu qisu 1960 bej wieħed ieħor allura. Iżjed ilha. Iktar minn hekk? Ħanejlek l-għala. Għax imbagħad pereżempju daw l-ħwienet li kienu titla spiċċaw. Sewa. U ma ħadd mhix għax beda jidħol l-interess. Sewa. Irdu jitħarsu tal-ħwienet u ħarsu. Sewa. Tifhem? Allura kitarri ma jkellux, intejt forsi ħamur ndoqda xejn tieħu l-kitarri tiegħek. Mbagħad tidħol hekk id-drawwa u beqgħet kif inita. Jekk ngħid 1955 ikun bej wieħed ieħor qed ngħid tajjeb. Tajjeb qiegħed 55 sewa. Xi hekk. Issa ħalli nisimgħu id-daq tiegħek illum Indriju. Ħa nisimgħu l-ewwel waħda u din hija id-daq tas-sol. Sol. Ħa nisimgħu ftit. Prem tas-sol.
Mela, emmek smajna id-daqtijak ta' prejjem illum id-drin. Issa, meta inti kont għadek żagħżugħ, ma kienx hemmhekk xi prim kitarrista li speċi inti kont tgħid għagħad għall-bniedem kemm jaf iduq. Min jaf kieku? Ejli. Kiena wieħed iduq tajjeb. Min kien? Karmu Cardona tab. Sewa. Dak min fejn kien? Daka ma ħaqormi. Mela tafu allura inti. Imma daka ma kienx ipoġġilha ħarqormi. Sewa. Dak talaq jisu fil-gwerra minn ħarqormi. Sewa. Talaq li l-ħamrun. Sewa. U kien ipoġġi li l-belt l-aktar, il-belt u l-ħamrun dak tiegħu. Kien imur pajjiżi oħra, imma l-qofol tiegħu l-belt. Jitlaqlek fid-disa ta' filgħodu u jifuġilek għas-satejn jew x'kien ix-xogħol tiegħu dan? Xej. Għadej midoq allura? Jidoq kitarra biss dak jkun. Kien jagħmel xi xogħol għax kien daħal l-imtarfa mal-Ingliżi jekk qed tifhem għamel ħafna. Insomma kien laqgħet xi ħaġa li mmuraħu. Issa x'kellu speċjali daq tiegħu Indri? Daq tal-prejjem hu pereżempju. Imma tittejt kollox għax. Ejli, mela. Kun indoq stil moti, indoq stil ieħor hu. Xi stil kien allura? Għax il-stil tiegħu mhux bħal tiegħi tifhem. Għax jiena qbad reqalija fid-dar. Qbad selbija. Allura kont nisma' ċertu nies jien, anke jkunu miegħu. Jgħidu kemm iduq, Madonna Doraġa kemm iduq. Allura jiena kont nieħu ruħi ġifieri spjeċi nifraħ. Inkoraġġuk. Ejwa. U kent nisma' ċertu għanna antiki. U jgħidu t-toli għal fuq eku Ġwanni Martina, tifhem. U kien hawn Giuseppe Paċ, għal-mlaqqam bħal ta' ċoq, bħala ta' ċoq. U kien hawn ieħor antik. Fufinu. Il-ħaqtu jien. Il-ħaqtu mhix jidoqta. X'kien jismu dan? Ma nafx kien ismu. Il-laqgħa ma xu kien isemmieh it-tabdak. Min fejn? Ma nafux qasna fimni. Ta' għax kont qiegħed il-ħamrun, bin-nies naħdem hemm. Ejwa, u fil-break, għattilom ħammu n-nuħu tija, l-Franki, mu n-nuħu tija. Kim fil-gazin tal-Labors, ma kienx fejkin naħna, ma kienx ħuinet bibnejnu tija. Ejwa. Tuf. Li mux il-ħamlum kienna. Kienna l-gżira kienna, l-gżira mela, duk il-token wara, s-seċ jismu. U għattilom ħammu n-nuħu tija. U mort, insomma, t-tini balati ħija, insomma. U kien jietek għax kellu siku mundunax li maqtu għajin, insomma, kellu bassan ħdijaw, kien hemm ġbejba. Bekna fli u fufinu. U bat, insomma, rajt il-kitarra kellu kitarra mal-ħajt, u mlebleb biex naqbadna naqra, insomma, tli importa naqbadna naqra ħija jien. Għalli, kellu żmien ta' ejja. U bat, samma nindoq xejn. Għalli għawi ħed id-doqta, għalli ma tafux int. Għattu ma l-minu jien. Għalli karmu t-tab. Għattu jwajn, għattu jdoq. Kan ġurba għattu jien todo. Wara l-konkors tal-eminarja. Sew moda. Allura, bħad għet jitħaddet miħaj. Somma, għadnejnu. Għalli mintix indil-pupa, intux. Kisa u bieret. Mandunax. Għattu jien indil-pupa. Kun daqqajt għatlu l-baħtlu ta' għalli dak, mbagħad għala xaqalli qed ngħidlek jien, għalli kien hawn għal dak is-sol italmu minn warajja u minn wara Ċiċċinu. Ċiċċinu minnu? Taljan, kien hawn Taljan doq il-prejjem ukoll. Hawn Malta. Ejwa. Għalli kien doq Ċiċċinu għalli prejjem tas-sol għalli kienu ħelwin ħafna. Insomma, għallu jien tal-minn rajja tal-mu koll. Ta' sekku, insomma, bat kien għadmu l-emmu għamilt furżinedu għana mistaġġi ma' xar. Kent mur għattem, nitħattu mbat. Il-konkors tal-imnarja semmejtu, daka inti ħadsem mill-ewel fih. Mill-ewel. Min ħajrek għalih? Sul Kassar Pulċin. Ġuże Kassar Pulċin. Għax kien jofu ġifiri għall-indra għalet t-tiġi. Bata għalija mort id-dar, kif titla tħod, mbata għandu tarax fi għandu s-salot, għax mort. Għalli għalet t-tiġi għalli għax għalli inti Ġwanni Martin, t-niġi. Semma tħaldu għatel, daqqajna xesset gruppi, tokin, u jien daqqat l-ewel grupp. Ejwa. Bata kienem Charles Enrico u Effiċantar. Għatlu daqtijaj, s-sadu kizmin l-imnarja li għetnej l-kien,
kien hemm 3000 ruħ, ara kemm żiedu llum in-nies hemmhekk fil-mnarju. Għatlu insan sanaqsmu fit l-kwalità daqtija, qabel ċar Seriku ma kienx jarafni hu ngħidlek. Għalli mhux għalli prejem tal-għana, għatlu ma l-miex prejem ċar sendu, għalli s-seqet narfek indri għalli orajt. Għatlu ma l-ħanaqsmu għatlu għandu prejem tas-sol, prejem tar-rija u prejem tal-dom. 6 minuti daw daqajtom. Perfect, illex perfect. U mbagħad daħlu l-oħra warajja. U tappa għamil xejnek u fuq da sekk ix-xogħol. Għan nisimgħu silt oħra milli għandek mid-daq u nitkellmu matin u kelma mażarin. Ejwa.
Hawnhekk smajna dawk il-prejjem ta' Interbrinkat. Issa Zarjen, inti ilek żmien ta' kompanija Hellendrin, kemm ilek? L-60. Jiġifieri. Meta ġiet mill-Awstralja. Kont l-Awstralja. Meta mort l-Awstralja? Fil-1950. U kif tħajjartek doq il-prejjem inti? Meta? Nora l-Endrin u jidaqqa nagħmel dik għaxen nagħmel dik oħra nagħmel l-oħra. Insomma, kien jurini wkollu. L-ewwel kumpanjament. L-ewwel żmien il-kumpanija. L-ewwel darba li messejt il-kitarra bidek, meta kien? Fil-gwerra, kważi qabel il-gwerra. Kelli xi 10 snin. Konna kunu wankien it-tolor. Ħal-qormi? Ħal-qormi stess. Xinta ħal-qormi twelit? Ejwa, kellu kitar ġal-ħanut. Nuqgħod inċempelem. Bajt. Ċempel ġifri Noqgħod indoq. Sawa. U ejli? Bajt indoq kumpanija. Mbagħad bat mandrin. Sawa. Bajt nitgħallem iżel kumpanija m'għandux. Malana u marketerri daq. Minti iddoq ukoll prim? Indoq daqqa, indoq. Sawa. Tibżax issa program li misna. Ajwa. Issa ma daqxej silta sabiħa minn tiegħek. Indoq ukoll. Issa, Karm, inti kemm ilek iddoq mandri? Isu sentejn, tlistin Imma qabel kont? Qabel kont indoq. Sewa. Kien hemm wieħed ħażebbu xi jgħidulu ċertu jiġi li m'għandx kien idoq il-kanzunetta biex niftiehmu. Sewa. Qed tifhem. U tħarreġ daqsxejn miegħu nikkumpanja. Sewa. Ma daw iġi, insomma għadda ċertu żmien, insomma u tlaqt il-kitarra jien, insomma kena akka jiġifieri fit-tiġik kien għandu ukoll. Sewa. U għadda f'40 sena u kien tlaqt kollox u ma konti jena daw iġi għalli jimximmu sa Sanċi kont għajt ma Dandrin. U da għalli għarrajt insomma Dandrin insomma u rana fej il-Vittoria. Għal-qormi? Xej saddur għalli naqattaw si għazmin. Insomma bajna. Bidna għana ħajlek, tajib. Aħna nir-ringrazzjawkom, nistadinkom għal-program tal-ġimgħa d-dieħla u tibża xinkom nitkellmu fuq il-karriera twila tal-prejjem li għandu Ndrin u fuq kollox li hu wkoll jagħmel il-kitarra Maltija. Inħallu huma għal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.